Matul is-sena li għaddiet, is-settur finanzjarju f'Malta kiber bi 11.8%. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA li kompla jiġħed dawl fuq l istabilta u r tal-industrija tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna. Danit kabir kontribuċa sew għal valur mizjud gross ta' pajizna. Tant li flim semija sena, il-setur iġenera aktar minn 1200 miljon euro f'dak li huwa valur mizjud gross. Il-numru ta' impiegati fil-settur u kol kiber madwar 6500 persuna uħra bejn l-2019 u s-sena li għaddit. rapport ħareċ li s-sena l-uħra l-autorita ċevet 352 applikazzjoni għall licenzji ġodda li 84% minnom kienu approvati fis dwar il-rapport anwali l-MFS markat dwar l-isforzi biex jiġu protetti l-interessi tal-konsumaturi fis-settur, fl-istess li kompletta mill-enfasi fuq l infurzar tant li f-sena jittieħdu 77 azzjoni ta' inforzar li riżultaw fi kważi 9 miljon euro f-multi. B'attenzjoni proattiva lejn ir-reżiljenza diġitali u s-sigurtà online, l-awtorità tennit l-impen lejn aktar hidma fi żmien li ġej, bilanċ bejn l-innovazzjoni u l-protezzjoni tal-konsumatur biex tkompli tkun xprunata bidla pożittiva illi tmexxi din l-industrija importanti il-qoddim.